il-karnifal tant inħobbu jien. Nilaqas ikollu sabandu mun ikoll għax iħobb il-karnifal. L-għalix huma jaħdmu biex joħdu pjaċir huma u taw pjaċir lili. Kamilna kollox għandna n-nupaw dis-sena. Jena ħodt il-karnifal. Dejtu immur iħobbu. Jien miktar li parbi li jekk niġini qed minn id-dinja. Peress li għandi 87 sena li nixtieq immur. Jo presta la carnivale.